ħafna għaliex issa bħalma qedtilkom dejjem qegħdin nżidu n-numru ta' swabs ħalli kemm jista' jkun dawk in-nies li huma għandhom il-COVID naqbduhom mill-ewwel ħalli nkun nistgħu nittrattawhom u anke nieħdu l-miżuri ta' saħħa pubblika biex innaqsu l-firxa ta' dan il-virus. Infatti għamilna 585 swabs il-bieraħ li dawn saru miċ-ċentri li għandna ta' swabbing centers, anke miċ-ċentri tas-saħħa u anke minn Mater Dei. U minn dawn ir-riżulta li kellna 2 biss li huma pożittivi. Allura hekk issa għandna 151 cases. Vera llum qegħdin ngħidu li għandna 2 każijiet minn dawn in-numru kbir ta' swabs, però din ma jwix indikazzjoni li aħna hawnhekk ħaniqfu jkollna l-każijiet. Importanti dejjem niftakru li vera hemm ħidma għaddejja u vera li għandna l-containment li huwa sejjer tajjeb, però tajjeb niftakru li dan għadu l-bidu tal-kerf tagħna. Allura rridu l-kooperazzjoni tal-pubbliku kollu ħalli dawn il-każijiet nibqgħu nżommuhom żgħar hekk kif qegħdin ikollna. U importanti ħafna li n-nies jekk huma vulnerabbli, importanti li joqogħdu ġewwa għaliex iċ-chances li jekk persuna ikun vulnerabbli u jaqdu dan il-virus li jkollu komplikazzjonijiet huwa kbir ħafna. Infatti, diġa semmejtilkom li għandna persuna ta' 72 sena li qiegħed l-ITU. Dak huwa qiegħed għadu f'qagħda kritika, għadu intubat u qiegħed fuq il-ventilator. Fl-ITU wkoll għandna 2 każijiet oħra li trasferejnihom il-bieraħ mill-ward li konna diġa nafu bihom għaliex ħassejna li għandhom bżonn iktar monitoring huma m'għandhom bżonn ventilator, però qegħdin nimmonitorjawhom iktar regolari fl-ITU fejn huwa post fejn inti tista' tagħmel iktar parameters milli tkun qed tagħmel fl-Infectious Diseases Unit. Għandna persuna li ta' 61 sena li telet issa mill-ITU u marret lura fil-ward u nkomplu nsegwu hemmhekk. Matul il-lejl ukoll daħal persuna ieħor li għadna qed nagħmlu testijiet li kellu bżonn il-kura l-ITU dan qatt m'għandniex riżultat tiegħu u nkun nistgħu nibqgħu insegwu s-sitwazzjoni. Ġifier bekk aħna l-ITU issa għandna 4 persuni li huma pożittivi u għandna persuna oħra li għadna qegħdin nagħmlu t-testijiet fuqha. Bħala 2 każijiet li kellna llum għandna marra Maltija ta' 53 sena li din bdiet bis-sintomi fl-24 ta' Marzu, kellha Denis, Grizmeja Joġawa, kellha diarrea li hija indikazzjoni oħra li ġieli qegħdin naraw f'dawn il-każijiet u kellha wkoll loss ta' taste u smell. Idi l-mara ma sifritx, però persuna minn tal-familja tagħha ġie lura mill-Ingilterra fl-20 ta' Marzu. U dan il-persuna beda bis-sintomi ftit wara fit-23 ta' Marzu, allura hekk qegħdin nissuspettaw li din il-mara seta tittieħdet minn dan il-persuna li huwa relativ fil-familja tagħha. Li hemm tajjeb hija li dan il-persuna flimkien mal-familja qas f'kwarantina, allura hekk m'għandniex iktar każijiet li ġew affettwati minn dan il-każ. U li hija xi ħaġa tajba wkoll li f'din il-familja kien hemm persuna li kellu kundizzjonijiet mediċi li jistgħu jkun hemm komplikazzjonijiet u meta ra hekk li dal-tifel kien ġej lura mill-Ingilterra u mill-ewwel sab post akkomodazzjoni post ieħor. Li hija xi ħaġa li hija tajba ħafna, hija eżempju li huwa tajjeb ħafna li hekk dal-persuna li kellu kundizzjonijiet kroniċi allura ma ġiex espost tal-virus li kien ġab mill-Ingilterra. Bekk allura għandna dal-każ li huwa relatat ma' safar. Għandna każ ieħor ta' raġel Malti ta' 39 sena li dan fil-15 ta' Marzu beda b'Grizmeju ġewħu kellu uġieħ ta' ras u ġie għandna l-bieraħ għamilnielu t-test u ħareġ li huwa pożittiv. Ma kienx imsiefer, però u jaħdem ma' kumpanija privata u mill-investigazzjoni li għamilna aħna u għalinna li kien hemm xi ħadd fuq il-post tax-xogħol li kien msifer barra u kellu xi sintomi. Allura hemmhekk aħna qegħdin naraw jekk kienx hemm korrelazzjoni ma' dan il-każ jew inkella le. Barra però xorta aħna qegħdin nagħmlu contact tracing tal-post fejn jaħdem dan il-persuna ħalli nkun nistgħu naraw hemmx iktar nies li għandhom is-sintomi. Dawn kienu il-żewġ każijiet li kellna llum u nixtieq nerġa' ntenni l-appell
tiegħi flimkien mal-nies kollha li jaħdmu fis-saħħa li rridu noqogħdu attenti għaliex nafu li l-virus qiegħed hemm barra, għandna diversi każijiet ta' trasmissjoni lokali, aħna qegħdin nagħmlu l-almutana permezz nżidu swabbing u l-contact tracing biex naqbdu kemm jista' jkun il-każijiet, però l-appell huwa li n-nies joqogħdu kemm jista' jkun ġewwa, noħorġu biss għal affarijiet bżonjużi, nifhem li l-ħadd u temp huwa vera sabiħ, però ejja ma nissugrawx għaliex hemm barra hemm nies li għandhom il-virus u hemm ċans kbir li inti tista' taqa' ma' persuna oħra. Aħna qegħdin kooperazzjoni sħiħa mal-pulizija fejn illum propju qegħdin iduru anke postijiet fejn nistgħu nistennew li jista' jkun hemm ċertu nies li jkunu ma' xulxin ħalli huma l-pulizija jgħinu wkoll lil dawk li forsi ma wasilhomx dan il-messaġġ li jmorru xorta dawn il-postijiet ħalli jgħinhom li jitferqu jmorru lura lejn id-dar. Importanti nisimgħu minn dawn il-messaġġi. U messaġġ ieħor ukoll huwa importanti li issa qed ikollna permezz tat-testijiet qed ikollna ħafna nies li qegħdin jiġu ttestjati u ħafna minnhom li qed joħorġu wkoll negattivi. Dawn in-nies xorta għandhom sintomi ta' mart, allura jista' jkun hemm mart ieħor infettiv li jkunu qegħdin jaffettwawhom. Alla l-appell tagħna huwa li dawk in-nies li għandhom sintomi anke jekk ir-riżultat ħareġ negattiv, importanti li xorta tibqgħu id-dar u tevitaw kontatti ma' nies oħrajn, għaliex xorta hemm virusi oħrajn li jkunu qegħdin jaffettwawkom. Grazzi. Xtaqt nsaqsik fuq il-testing. Rigward, eżempju, il-kas tal-bira li daħal fl-IT u kien l-ewwel testjax negativ, l-ewwel testja negativ, mbagħad ħarġu li kien li kellu l-virus. Dakka terġgħu tittestjaw wara ċertu żmien biex tikkonfermaw. And bridging on that, per eżempju, għandna barra minn Malta pajjiżi fil-Iceland, 50% mill-cases kienu asymptomatic. Tikkonsidraw tagħmlu blind testing fil-community biex taqbad dawk li ma tagħmlu bihom? Mela, aħna meta jkollna l-każijiet nagħmlu test fuq il-persuni ġerment l-iktar li għandhom is-symptoms. Aħna nerġgħu nagħmlu repeat testing fuq dawk il-każijiet li jkunu iktar serji. Ġifi dawk li jkunu f'Mater Dei jekk naraw li ġew negattivi nerġgħu nirrepetu test bħal pereżempju dak il-każ. Każijiet oħra bħal ma qadni kemm semmejt li jkunu negattivi aħna ma nerġgħux nirrepetu test sakemm ma jkunx hemm xi bidla fis-sintomi tal-persuna jew inkella l-persuna jibda jkollu sintomi iktar gravi. Però bħal madni kemet, importanti li dawk in-nies dejjem huma xorta joqogħdu ġewwa ħalli jekk huma jkollhom il-viruses ma jkunux qegħdin iferxuhom lil ħadd ieħor. Mela, fuq screening ta' nies li m'għandhom l-ebda sintomi, aħna qegħdin nagħmlu wkoll pilot testing li ma' kull run qegħdin indaħlu ċertu swabs minn nies li huma volontarji li ma jkollhom l-ebda sintomi. Ħalli aħna nkunu nafu jekk hemmx din is-sitwazzjoni wkoll. Xi ġimgħatilu għattilna li testing fuq dawk no positive kien ħajqaf għal 15 sabiex naraw fiqux. Minn dawk li b'sistema daw 151 li hemm morda. Stawx repeat test biex nagħmlu li fiqu? Infatti aħna dawn in-nies li kollhom pożittiv nibqgħu ninsegwuhom tajjeb u għandna l-protokoll ukoll ħalli aħna nkun nistgħu nirrepetu t-testijiet. Però sa issa ma kien ħareġ l-ebda persuna s'issa li għadu negattiv u din ħafna drabi tiddependi ħafna fuq l-individwu kemm ikun u jista' jneħħi l-virus minn ġa fih. Dan huwa punt li huwa importanti ħafna għaliex meta inti aħna jkollna test li eventwalment imbagħad ikun negattiv, ifisser li dal-persuna naqqas iċ-ċans ħafna li u jkompli jinfetta lil ħadd ieħor, u infatti wara li joħroġ ir-riżultat li huwa negattiv, u mbagħad aħna lil dak il-persuna nitolbuh li joqgħod 15-il ġurnata oħra f'kwarantina ħalli nkun żgur li hu ma jkunx qed jibqa' jitrasmetti l-virus. Punt ta' kjarifika, profs, fuq l-aħħar avviż legali li ħriġt il-bieraħ. X'inhi l-pożizzjoni fuq l-eżenzjoni li hemm għal professjonisti u ħaddiema fil-qasam tas-saħħa li huma vulnerabbli għax għandhom xi kundizzjoni medika. Dawn x'għandhom jagħmlu? Obbligati jmorru x-xogħol jew id-deċiżjoni hija f'idejhom jekk imorru x-xogħol. U wkoll għandek setturi oħra essenzjali bħal pulizija u s-soldati li qed jagħmlu din domanda fejn għandek persuna li għandha kundizzjoni medika.
Aħna l-avviż legali ħriġna jirrigwardja il-protezzjoni ta' nies li huma vulnerabbli u hemm lista sħiħa li dawk għamilna identifikazzjoni tagħhom u l-nies bħalissa li għaw f'dawk il-kategoriji qegħdin jirċievu it-tram id-dar ħalli jindikalhom li huma jaqgħu f'din il-kategorija. Dawn in-nies anke jkunu healthcare workers kif tgħid il-liġi wkoll huma jitkellmu mal-employer tagħhom ħalli jaraw huma jekk jixtiequ huma li jibqgħu jaħdmu, tajjeb, imma flimkien mal-employer jalaw li r-riskju għalihom ikun ħafna inqas, tajjeb, ġifinti tpoġġa taħdem f'post fejn m'hemmx daqshekk riskju, hemmhekk il-persuna jekk jiddeċidi hekk hu iva jista' jibqa' jaħdem. Però d-deċiżjoni finali hija tal-individwu il-persuna jekk hu jrid jidħol jaħdem jew le. Dejjem ikun jaf x'riskju jkun qiegħed hemmhekk għalih huwa healthcare worker allura jkun jista' jagħmel assessment tiegħu stess flimkien ukoll mal-persuna li jkun qed jieħu ħsiebu. Fuq nies oħrajn aħna liġi wkoll tippermetti li jista' jkun hemm eżenzjonijiet oħrajn. Allura hemmhekk dak il-persuni oħrajn li huma jħossu li jixtiequ jaħdmu flimkien ma' mbagħad l-employer tagħhom li jgħid li isma' din hija pożizzjoni li assolutament essenzjali, hemmhekk inkunu qegħdin nikkonsidrawhom on a case by case basis. Thank you. Grazie.